€9 miljun kienu investiti biex titjib l-infrastruttura tat-toroq f'Għawdex. Ix-xogħlijiet jinkludu l-bini mill-ġdid ta' numru ta' toroq kif ukoll toroq li ġew irranġati. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo fisser l-impenn tal-Gvern biex itejjeb l-infrastruttura Awċija. Il-Ministru Refalo spjega li dawn ix-xogħlijiet jiffurmaw parti mill-pjan estensiv tal-Ministeru għal Għawdex biex jitjieb il-prodott turistiku tal-Gżira Awċija. Aħna nemmnu li biex ikollok turizmu responsabbli li tagħti s-sosten importanti sabiex ikollok infrastruttura. Il-Ministru Anton Refalo żied jgħid kif dawn ix-xogħlijiet se jkunu ffinanzjati minn fondi nazzjonali. Fil-ġimgħat li ġejjin mistennija li jibdew xogħlijiet estensivi fuq toroq oħra fil-Gżira Awċija. Fix-xhur li ġejjin ser ukoll jibdew xogħlijiet aktar estensivi, xogħlijiet fejn il-Ministeru ta' Għawdex jingħaqad flimkien mal-Water Services Corporations u permezz ta' dan il-ftehim ser isiru madwar 8 kilometri ta' tarmak li ser jgħaddu mill-lokalitajiet tal-Qala, ta' Sannat kif ukoll tax-Xewkija. L-għan ewlieni ta' dawn ix-xogħlijiet u li titjib il-kwalità tal-ħajja tar-residenti kif ukoll titjib l-aċċessibilità għal divers lokalitajiet imxerdin madwar il-Gżira Awċija.